sissa 200 persuna applikaw għall-iskema ta' equity sharing li grazzi għal din l-iskema dawk li għandhom aktar minn 40 sena jistgħu jsiru sidien ta' djarhom. Din l-iskema li tapplika għal persuni li għandhom aktar minn 40 sena u li kawża ta' dawn ir-realtajiet speċifiċi sabu diffikultà jixtru ir-residenza tagħhom. Dan għax minkejja li kellhom xi ħaġa infadla ma kienx biżżejjed biex il-bank jgħinhom jixtru proprjetà u għalhekk jintervjeni il-Gvern. Fil-Gazzetta Kulħadd il-Ministru Rodrigue Gálvez saħaq li l-prijorità tiegħu se tkun il-ġustizzja soċjali u kull deċiżjoni li tittieħed ser tkun ibbażata fuq hekk. Tenna wkoll kif l-akkomodazzjoni soċjali tibqa' fil-prijorità assoluta ta' dan il-Gvern u rridu nkunu aħna wkoll l-eżempju għas-suq privat. Dan b'impenn li qed jiffaċilita il-proċess ta' kif aktar nies isiru sidien ta' djarhom filwaqt li joffri stabilità fis-suq tal-kera. Qabel ġiet introdotta din l-iskema dawn il-persuni ma kellhomx alternattiva oħra ħlief li jikru minħabba d-diffikultà li jieħdu loan mill-bank. Illum lil din il-faxxa tas-soċjetà qiegħda tiġi offruta l-opportunità li ssir sit ta' dara wkoll. Fil-ġimgħat li ġejjin ser tiġi introdotta wkoll l-iskema għal żgħażagħ li jinsabu fil-proċess sabiex jixtru l-ewwel residenza tagħhom. Gálvez tkellem ukoll fuq il-proġett pjanat fil-Fgura, immirat għal persuni li ma jikkwalifikawx għal housing soċjali. Li proġett wasal għal 118 l-appartament ġdid bi prezzijiet iktar baxxi minn dawk tas-suq privat li jibdew minn 300 euro u li ma jaqbżux il-500 euro. Ix-xogħlijiet f'Ħattard, Birkirkara, is-Siġġiewi, iż-Żurrieq, Ħażebbuġ u Ħallkirkop jinsabu għaddej b'ritmu maġġel. Dan grazzi għal investiment ta' aktar minn 100 miljun euro għal aktar minn 1700 appartament. Filwaqt li permezz ta' l-iskema nikru biex nassistu qed jinġieb ukoll stok ta' akkomodazzjoni soċjali mill-privat. Il-Ministru Gálvez temm jgħid li s-sodisfazzjon tal-ħidma tiegħu jiġi minn dawn il-mumenti u li hija l-akbar raġuni għalfejn jaħdem qatih u jistinka ta' kuljum sabiex aktar familji jimxu l-qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.